Daħlet fis-seħħ it-tielet fażi tal-proġett LEAP li se tassigura li persuni vulnerabbli kollhom għajnuna ta' mentor biex jidraw id-dinja tax-xogħol. Ħabbar dan il-Ministru Michael Farrugia li spjega li fit 3 snin li l-proġett LEAP ilu fis-seħħ grazzi għal għajnuna minn fondi Ewropej kienu identifikati eluf ta' persuni li jgħixu f'nassa ta' benefiċċji soċjali u li għal xi raġuni qatt ma daħlu jew baqgħu fid-dinja tax-xogħol. Anzi lanqas biss kienu qed jirreġistraw. Wara illi kien hemm family profiling tal-familji, dak li huma l-iktar vulnerabbli u qatt ma kienu fid-dinja tax-xogħol. Wara li rajna permezz tal-mentors il-bżonnijiet ta' dawn il-familji sa nkun qed nassuguraw li jkun hemm supported employment b'mod biex nuża l-kelma tailor-made speċifikament għal bżonnijiet ta' dawk il-familji. Farrugia spjega li dan il-gvern ma jrid iħalli lil dawn il-familji fid-dlam u vulnerabbli. Għaldaqstant anke l-perċezzjoni tal-pubbliku li dawn il-persuni ma jaħdmux sempliċiment għaliex huma għażżenin għandha tinqata'. Ħafna drabi ma jafux aħjar għax wis probabbli dik il-ħajja di dejjem għexu tul ħajjithom minn meta kienu tfal. U allura dawn huma persuni li ħafna drabi ħafna nies ma kinux jagħtu kasom, ħafna gvernijiet ma jagħtux kasom, aħna qed nieħdu din l-opportunità, qed nieħdu din l-isfida, qegħdin naraw is-suċċessi joħorġu minnha u allura jidher b'mod ċar illi b'daqsxejn għajnuna, b'daqsxejn bottatura, b'daqsxejn support dawn kapaċi jgħinu lilhom nfushom u lil iriedhom.